Glory! Gloria lil Mulej, nilqawkom eżis aħwa Maltin. Halleluja, nilqawkom il-lejla għas-service ta' kull nhar ta' Sibt minn ġewwa River of Love, però wkoll fl-istess ħin għal din il-konferenza Victorious Love Conference. Il-dalodu kellna kelliem ieħor, kien messaġġ verament sabiħ immens, nħeġġitkom biex tisimgħuh. Il-bieraħ ukoll fil-għaxija kellna messaġġ ieħor u kellna kelliem ieħor. Ħudu vantaġġ minn dawn il-messaġġi għaliex verament huma ta' barka. Lesti għall-kelma tal-Mulej? Mela, kulħadd jitlob miegħi issa stess. Minn qalbek. Make sure li t-telefon tagħkom huwa mitfi. Voglio salutare presto tutti gli italiani che ci seguono. Il prossimo weekend io sarò alla chiesa di Puglia e tutti voi che siete italiani, sia se siete a Malta, sia se siete in Puglia, venite a trovarci per 2 serate, venerdì sera e sabato sera. Ok? Parleremo della presenza di Dio sull'unzione per azione. Alleluia. So, pray with me. Kulħadd jitlob miegħi, Mr. Addis. Kellimni mill-kelma qaddisa tiegħek il-lejla. Mulej Ġesu, grazzi tal-kelma tiegħek. U grazzi li l-kelma tiegħek tinfidli qalbi. U qatt iktar ma nkun l-istess iktar. Illum niddikjara li jien għandi dak il-bibljotek li jien għandi, jien kapaċi għal dak il-bibljotek li jien kapaċi, u jien dak il-bibljotek li jien. Illum Mulej Addis nirċievi l-kelma tiegħek u qatt iktar marġa nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 13. Ġwanni 13. Dan huwa suġġett vast u għalkemm għamilna konferenza ta' 3 ijiem, però nista' ngħidlek xorta waħda nħossni qisna naqqas iskreċjajna. As they say in English, we haven't even hardly scratched the surface. Però nista' ngħidilkom li sew Minister Stevie Elu Bonici u Minister ukoll Kurt Vela Patroni verament għamlu xogħol verament bomba bil-kelma li waslu u l-preżenza u dilka tal-Ispiritu Santu li kellna fostna meta ministraw u tkellmu huma. Imma verament hemm ħafna xi tgħid fuq dan is-suġġett u ħanipprova nolqod fi ftit minuti highlights li jiena u inti nistgħu nattivaw, nippratikaw u naġixxu u npoġġu f'azzjoni fil-ħajja tagħna. Qed nitkellem fuq l-imħabba ta' Alla. Bħalma għalinna it-tifel spiritwali tiegħi dal-għodu, Kurt Vela Petroni, u ġieli smajnija hemm 4 tipi ta' mħabba. Hemm il-mħabba sesswali, hemm il-mħabba ta' familjari, hemm il-mħabba bejn-aħwa u hemm il-mħabba tal-Alla. Illum jiena qed nitkellem fuq il-mħabba tal-Alla, il-mħabba sesswali m'għandek għalfejn tallem mal-ħadd. Kollha ġejtu biha? Ħafna minnkom tgħixu fiha? Sewwa? U dak li ma tkomx tgħixu fiha għandkom 3 imħabba oħra li tistgħu tfittxu. Imma l-imħabba li hija l-imħabba perfetta, l-imħabba agape, din hija l-imħabba sopranaturali, kemm il-darbetta u nħobb ngħidha u nerġa' ngħidha. Meta aħna ngħidu sopranaturali tfisser sopra il-fuq minn natural. Din l-imħabba mhix ġejja mid-dinja, mhix ġejja mill-bniedem. Din hija mħabba li ġejja mis-sema. L-unika darba u l-ewwel darba, mhux l-unika darba, ma l-ewwel darba li l-imħabba Alla li ġiet immanifestata bdiet madwar 2000 sena ilu meta Ġesu Kristu der fuq din id-dinja. U beda jorina u jimmanifesta l-imħabba Alla kif Alla jħobb. Alleluja. Ġwanni 13. Marru hemmhekk, Ġwanni 13. Ħanaqraw żewġ skritturi flimkien. Hemm ħafna x'nistgħu naqraw oħrajn, imma minn vers 34 ħanaqraw. Vers 34. Natikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Actually, li nħobbu li xulxin mhuwiex kmandament ġdid. Huwa kmandament li kien diġà jeżisti.
fejn jidħol ġdid? Li d-darba tħobbu li xulxin bħalma ħabbna Ġesu. Dak huwa ġdid. Tifhmu? Qabel ma ġie Ġesu, Alla kien diġà lilhom il-poplu tiegħu li għandhom iħobbu lil prosmu tagħhom. Sewwa jħobbu lil Alla u jħobbu lil xulxin u tħobb il-lajrek bħalek innifsek. Imma issa Ġesu iżid id-doża. Mhux biss li tħobb bħalek innifsek, tiġa tajjeb ħafna dak xi li dik. Għax ħafna minna nħobbu ħafna nfusna. Imma li tħobb issa lil għajrek u anke lil dak li għajrek. Bil-Malti l-għajrek, your next of kin, manka dak li għajrek. Li tħobbu lil xulxin, u xi kultant dak li għajrek huwa Kristjan jgħid praise the Lord. U jixxerjaw l-iskritturi fuq il-Facebook u TikTok u fuq il-YouTube. Dik hija l-iktar ħasra. Li tħobbu l-xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Hemm standard. Hemm standard. Ma tistax inti tħobb lilek innifsek. U laqqas jiena u inti ma nistgħu nħobbu lil xulxin qabel ma jiena u inti l-ewwel qabel kollox nesperjenza kif Alla ħabb lili. Għalġin kella tispiċċa tiġi inti tħobb lil għajrek karnalment, bil-ġisem, b'mod uman. U b'mod uman ma kellix għalfejn Ġesu jiġi u jsiru kappuljat fuq is-salib biex nitalmuha. Għax b'mod uman, Kristu Ġesu stess għalinna anke l-pagani jafu jħobbu. Imma Ġesu kulħadd jaf talba tal-missier, dak li aħna ngħidu tal-missier, taf kemm tista' toħroġ revelazzjonijiet minn dik it-talba. Li ħafna Maltin jafuha bl-amment ma' papagal. Bara anke ħafna Kristjani jafuha bl-amment u xorta papagal. Għaliex meta Ġesu qal u talab u seħħet tiġi saltnatek u jkun dak li trid kif fis-semek ukoll fuq l-art. Dik nistgħu nattwawha, nistgħu ndaħluha dak il-prinċipju f'kull tema. F'kull tema. Illum ħandaħluha fuq it-tema tal-Mħabba. Meta xi ħadd jersaq lejn Kristu, l-ewwel ħaġa ma jibda jħoss differenti hija l-imħabba kbira lejn Alla, lejh jew leha, u anke l-imħabba lejn l-oħrajn. Meta bosta nies li mietu kellhom dak l-esperjenzi li jgħidulhom near death experiences u anke esperjenzaw il-ġenna, jgħidulek li mħabba tremenda li esperjenzaw meta raw jew biċċa mill-ġenna jew raw il-Kristu. Li mħabba kbira li jkunu esperjenzaw. Dik hija l-imħabba li hemm fil-ġenna. Però dik li hija l-imħabba li ħarġet mill-ġenna u ġiet timmanifesta fuq din l-art jisimha Ġesu. Min dan jaraf kulħadd. Għal min qed jgħid kulħadd? Min dan jaraf kulħadd. Mela d-dinja taraf li intom tiegħi, intom id-disċipli tiegħi, jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Din l-istess imħabba li kif ħabbina Kristu, Kristu qed jgħidilna id-dinja qed tistenna lilkom biex tara l-imħabba tal-Alla. U kif aħna nħobbu l-xulxin, Kristu qed jgħidilna kif intom turu l-imħabba bejnietkom, jiena għalija dinja xi ħaġa ta' spiss tiġri u forsi għalhekk insemmija ta' spiss għax niċċassa meta nara ċertu Kristjani bħalma semmejt il-lejla fit qarbin. Ma nistax nifhem jiena li ma Kristu ntaqgħu miegħu. Mhux qed ngħidlek li ma tiżbaljax il-Kristjani jistgħu jiżbaljaw. Imma li ma Kristu ntqajt miegħu int. Meta inti kontinwament tattakka lil ħutek fuq il-Facebook. Hawn nies li jagħmlu ministeri sħaħ jattakkaw ministeri oħra. Tista' tgħidli li ma Kristu ntqajt miegħu int. U qed tagħmlu da quddiem id-dinja. Ħanejlkom aħwa. Ma nixtieqx ngħidha din ma ħanejda.
forsi l-Kristjani jidħlu naqaf qoxortom. Inkluż aħna ġifieri, ġewna Kristjani. Reċenti, jiena rajt bosta, nies iduru lejn Kristu minn kull reliġjon, Buddisti, Induisti, Atei, Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Musulmani, rajt bosta. Però ġimgħa ilu xi ħadd Musulman qalli xi ħaġa li vera nigżitni u niktitni għax għandu raġun. Issa l-Musulmani Kristu mitaljem ukoll, però m'għandhomx il-Ġesu sħiħ fil-Koran, għandhom bżonn ikunu jaqraw il-Bibja. Fatti ħafna mill-istorji li hemm fil-Koran, ma ġabuhom mill-Bibja, ġifieri ma jteżwel jekk inti Musulman u tisma' dal-messaġġ, mur aqra l-Bibja ħalli tkun taf verament Ġesu minnu bħala il-Koran tiegħek għażiż ħabib Musulman. Il-Koran tiegħek laqqas huwa komplut jekk inti ma tkunx taf l-istorja li hemm fil-Bibja. Imma ħanieqaf hemm. Imma dal-Musulman partikolari għalli meta nara l-Kristjani maqudin ħaġa waħda nibda nemmen f'Ġesu tajak. Għalli lim wieħed minnkom il-verità. Issa, ħalli nirrispondi daqsxejn. Il-verità l-ebda waħda minnhom. L-ebda waħda minna. L-verità huwa persuna jismu Ġesu Kristu. Il-verità hija l-kelma talla u jiddispjaċini li l-Kristjani lilek u oħrajn bħalek skandalizzawk. U nitlob il-mulej jaħfrinna fejn aħna kontribuxxejna għal dak. Imma ma jfissi ismawni. Ħan indirizza lill-Musulmani u l-dawk kollha li forsi jistgħu jużaw l-istess skuża. Il-Kristjani ma jsalva lil ħadd. Il-Knisja ma salva lil ħadd, Ġesu Kristu jrid isalvak, jiġifieri qgħod attent biex ma tużax dik l-iskuża u tispiċċa b'dik l-iskuża tispiċċa l-infern xorta waħda. Għax laqqas li kieku l-Knisja hija perfetta li mhijiex bħalma l-Musulmani mhux perfetta sewwa. Imma laqqas li kieku l-Knisja kienet perfetta, l-Knisja ma salva l-ħadd. Però sfortunatament il-Knisja mhix dejjem kienet ta' testimonjanza tajba. U hemm bosta li ma resqux lejn Kristu minħabba t-taħwit u l-ġlied u l-patti bekki u l-paroli fil-vojt li jaraw Kristjani bejnietom jattakkaw xulxin fuq Facebook. Meta suppost Kristu qed jgħidilna, meta jaraw l-imħabba ta' bejnietkom ikunu jafu li intom tiegħi. U f'passaġġ ieħor jgħidilhom id-dinja temmen fija. Xi kultant jiena insib li nnifsi nindirizza affarijiet li nixtieq ma nindirizzax. Imma bħala bil-grazzja tal-Alla u għall-glorja tal-Alla bħala apostlu għal dan in-nazzjon inħoss b'responsabilità li nirindirizzhom. Min għandu widni biex jisma' ħajisma'. Imma jiena nkun neħħejt ir-responsabilità minn fuq spalti imbagħad affarijiet. L-imħabba li tana Kristu tattira lid-dinja lej Kristu. L-imħabba li tana Kristu Ġesu tatina il-rebħa u l-vittorja f'kull sitwazzjoni. F'kull sitwazzjoni. L-imħabba li tana Kristu, l-imħabba tal-Missier, hija risposta għal kull sitwazzjoni li inti llum qed tiffaċċja. I x'inhi. I x'inhi. L-imħabba talla kulħadd raħ jew ħanidu jekk il-biċċa kbira dan nies qaraw anke dawk li mhumiex Kristjani l-ewwel Korintin 13. L-imħabba talla l-imħabba hija paċenzjuża, l-imħabba mhix ħajjura. L-imħabba ma tifraħx fid-denni. Dik qed jitkellem għall-imħabba talla. L-imħabba talla li ġiet imsawba fik permezz tal-Ispiritu Santu, Romani 5:5.
Jekk inti għandek issue f'relazzjoni ma' ħuk, oħtok, żewġek, martek u liedek, ma tal-boss tax-xogħol, mal-pastor tiegħek, mal-leader tiegħek, iqaf aħrab, iffaċċja b'mħabba. ħafna mill-Kristjani jaħarbu għaliex l-imħabba tagħhom hija egoista. Jekk l-imħabba talla vera tammar fik u jekk inti Kristjan suppost tammar fik, l-imħabba tiegħi jiena l-aħħar wieħed li għandi nqis fl-equation. U mhux qed ngħidlek li hija faċli, imma l-Bibja tgħidlek tagħmilha possibbli. Għax l-imħabba ġenwina talla, l-agape, l-imħabba perfetta, għat ma tqis lilha nnifisha. Dil-ġimgħa kont nitkellem ma' oħt fil-mulej. U għalt li l-intaqat ma' xi Kristjani li xejn ġdid, kien hemm xi disgwid bejniethom, u għalt li tali Kristjana fuq tali Kristjani ieħor, għaltila, inħobbu ta' le nħobbu nitlob għalih, tajjeb, nice, imma tlaqqanix miegħu. Taħseb dik li tinstema' l-imħabba ta' Kristu? Issa jiena mhux qed ngħidlek mur kull il-kirxa ma' min qed jagħmel id-deni. Ma nkunux boloħ. U laqqas tista' tixxierek sew l-ewwel Korintin kapitlu 5 ma' min qed jgħix fid-dnub li mhuwiex nidem minnu jew minn ġifieri bħal dak il-raġel li kien qed jorqod, il-ġuvni qed jorqod mal-mara ta' missieru. Sewwa u Pawlu qallhom u ruħlek żid sajn. Però mbagħad qallhom ukoll tkunux wisq ħarxa miegħu għatuh ċans jindem u rrestawrah lura lejn il-mulej. Amen. Il-kwistjoni hija li għandna we have many fake Christians. Many. Now, before you think about somebody else, are you one of them? Qabel ma taħseb fuq xi ħadd ieħor, inti waħda minnhom u wieħed minnhom. And I'll tell you what. Ħanejdlek. Dan mhux messaġġ faċli. Dan messaġġ diffiċli. Għax dan il-messaġġ huwa impossibbli tgħixu mingħajr ma tkun vera ta' Kristu u tkun mitt għalik innifsek. Diffiċli tgħixu dan il-messaġġ. Speċjalment diffiċli biex tgħixu bħala Kristjan, bħala wieħed Kristu ieħor, dak tfisser Kristjan, Kristu ieħor. Meta taf l-istess nies jew l-istess persuna li qed tagħmillek id-deni, f'dak il-ħin stess inti titlob għalih jew għaliha ma li jaħfirlu joħfrha għax ma tafx x'inhi tagħmel. U berikom. Ma dak għamel Kristu. Tal-għodu fil-messaġġi li smajna l-oħrajn, meta l-mulej li qalli irridek tkun taħt il-qaddej tiegħi qabel ma nieħdu l-ġenna. Kienet Hagin. Kienet Hagin kien magħruf ħafna għal messaġġ tal-fidi, però believe it or not, kipritka aktar fuq l-imħabba. U meta jiena rajtu qudiemi, għamilta miegħu, dar raġel qatt ma rajt kemmxa jew qatra ta' xi tip ta' odju, malinjatità, kattiverja. Għaw Kristjani kattivi. Li huma Kristjani xejn ġifieri. Huma biss tal-isem għandhom biss tikketta. Ma tistax tgħid jien ta' Kristu, esperjenzajt l-imħabba tagħha tagħmar fija u int kattiv, ma tistax. U d-dinja tara da kollu.
Li ngħid li żbalja dak ngħidlek join the club, kulħadd jiżbalja. Ma li tkun kattiv, qalbek jibsa. Jew qatt ma kont Kristjan, jew xi darba kont Kristjan, imma mitt. Għax min jgħix fl-imħabba jgħix, u min jgħix fl-oppost tal-imħabba imut. U l-imħabba miex din l-imħabba agape, miex faċli tgħix. Għalhekk biex tgħix bħala verament bniedem ta' mħabba bl-agape talla fik u timmanifesta, ma tistax tgħixha ħaj, tgħixha mejjed għalik. U mhux faċli. Għax aħna ngħixu f'soċjetà nfittxu d-drittijiet tagħna. U bħala persuna ċivili ftejx f'pajjiż demokratiku vera għandek drittijiet. Però meta titwiled minn ġdid dawk id-drittijiet kollha iċċedihom. Li inti tajjarni inċedik. Li inti tkun inġust miegħi inċedik. L-unika mod fejn ma nċedix hija fejn jiena rrid nipproteġġi l-uliedi, il-marti u l-familti u l-Knisja hemmhekk ma jbiss ma nċedix. Għax ma nistax nkun raj fals. Għax ir-raj ġenwin ma jistax jara l-lupu ġej u nħallih ġej. Hemmhekk biss. Imma li tajjarni, tinsultani, that's fine, ma nħallilek tgħaddi u ħanitlob għalik. Li tkun inġust unfermi ħanħallilek tgħaddi. Però jekk ovvjament ħad tipprova tmissli l-uliedi u jew il-Knisja li Alla fdali fi fdejja biex noħsib bħala raj talla irrid nipproteġġikom. Amen? Halleluja. Meta aħna irċevejna l-Kristu, irċevejna qawwa biex ngħixu ħajja sopranaturali mimlija qawwa li ġejja mis-sema fuq l-ard. L-imħabba li jiena u inti ġejna mogħtija mhix ġejja minn din l-ard. L-imħabba li Alla tagħna li biex lilek kif lili u lilek Alla ħabbek, Alla ħabbek bimħabba tal-ġen, bimħabba vittorjuża, bimħabba li dejjem tirbaħ. Ja ħasra, hija vera ħasra meta Alla tagħna dak kollu li għandna bżonn biex ngħixu ħajja rebbieħa. Apparti id-doni tal-Espiritu Santo, apparti id-dilka tal-Espiritu Santo, apparti l-autorità li aħna għandna fi Kristu Ġesu, tagħna mħabba, weħida dik telep id-dinja. Jekk jiena u inti ngħixu verament fir-revelazzjoni tal-imħabba. Ħanidkom xi ħaġa li għalija hija verament hija verità, ma hija revelazzjoni. Jekk jiena u inti ngħixu f'Babil tal-imħabba tal-Alla lejja u jien fl-imħabba li tiegħi lejn Alla u lejħuti, ħantikom equation għal dak li jgħidulu protezzjoni assoluta. Id-demonju ma jistax imissek. Meta ismawni jaħwa, meta inti tgħix fl-imħabba ta' Kristu, bil-imħabba tal-Alla għalik, tissir tafa dik l-imħabba. Mbagħad bil-imħabba tiegħalla fik lejħutek, ix-xitan ma jsib assolutament l-ebda krakkjatura li jista' b'xi mod ikollu dritt imissek. Ngħidilkom xi ħaġa. Ħantikom revelazzjoni ta' barra minn hawn illum. Are you ready? Ħadd għamilkom skomdi? Kemm hawn minnkom tridu? Kemm hawn minnkom tridu? Xorta tħobbuni wara? Jiena u inti nemnu li Alla jħobbna bimħabba perfetta. Perfetta tal-ġen.
Il-mħabba Alla tipproteġġini lili u lilek. Uj, il-mħabba Alla proteġġet lili u lilek mill-infern, tafu. Mhux ġast minn virus, minn infern. Il-mħabba Alla għalik u fik tipproteġġik mill-demonju laqqas jista' jmissek jekk tgħix fija. Ara ġejja xi ħaġa li lili u lilek ħadd istreċjana. I'm about to give you a stretching class right now. Jekk jiena u inti ngħixu bir-revelazzjoni tal-mħabba ma timraġġ. Morru fil-ktieb ta' Eżodu. Eżodu 15. Kama minnkom min tixċert, kun onest għal-idek, min tixċert, jekkux vera jew l-idej. Kama minnkom ma temminx li verament jista' jkun di, jom l-idej. Kama minnkom temnu li vera tista' sserdi, jom l-idej. Kama minnkom ma jimpurtakomx u għala bibkomx ħanejt xorta mux ħadha l-idejk xorta għada. Eżodu 15. Gloria lilek mulej. Vers 26 nisimgħuha. U għalilhom Alla. Jekk tisma' sew il-leħen tal-mulej Alla tiegħek u tagħmel dak li huwa tajjeb f'għajnejja u tagħti ġifieri tagħmel dak li huwa sew quddiem Alla. Tgħix ħajja sew quddiem Alla. Tagħmel dak li jrid minn għandek il-mulej. U tagħti widen għat-twissijiet tiegħu u tħares kull liġi tiegħu, il-kmandamenti tiegħu, ara x'inhi ġejja? L-ebda marda milli biha laqad l-Eġizzjani ma nġib fuqek għaxin il-mulej l-infeqek. Issa. Għal dawk li jħobbu jistudjaw, isimgħuni x'ħanejt. Hawnhekk jgħid ma nġibx mart fuqek. Il-mart ma jġibux Alla. Dak tfisser dik l-iskrittura, dik fil-ludi tfisser ma nħallix mart jiġi fuqek. Ġifieri jisimgħu moħħkom hawn. Fit-Testament il-qadim, taħt il-patt il-qadim, minn hawnhekk minn ktieb ta' Eżodu, ftit kapitli qabel, bdiet il-liġi. Abraham ma kienx taħt il-liġi. Imma Mosè, tagħna mhux tagħna li ma tagħna xejn, lillu Tom il-liġi. Sewwa? Tom il-liġi, Tom il-kmandamenti, u għalet jgħidulhom hawnhekk, jekk intom iżommu l-kmandamenti tiegħi, timxu ma dak li jiena ngħidilkom, il-mart li ġi fuq l-Eġizzjani ma nħallihx jersaq lejk. Vera jew le? Daw għamlu 40 sena fid-deżert, laqqas biss jagħmlu kolom ta' tisa, ta'? Kulħadd jgħid taħt il-liġi, taħt il-patt il-qadim. Issa l-patt il-qadim huwa aħjar minn patt il-ġdid? Le? Kemm minnkom minnhom żgur? Kemm minnhom taħsbu l-patt il-qadim huwa aħjar mill-patt il-ġdid? Ġesu, l-Iskrittura tgħidlek fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 8 vers 6 ġabilna patt aħjar. Issa kemm minnkom qed iżommu l-liġi? Ħadd minnkom qed iżommu għal-liġi? Morru fil-Ktieb ta' Romani kapitlu 13. Halleluja. Romani 13. Vers 8. Tkunu obbligati li ħadd ħlief tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb
Titkellem fuq l-mħabba agape, mħabba talla. Kull min uħobb bl-mħabba talla ikun iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulteru. Jekk inti tħobb il-Alla u tħobb il-lajrek, inti ħad tagħmel l-adulteru. Inti x'ħad tagħmel adulteru. Għal dawk li ma tafux tfisser adulteru tfisser ġifieri tmur ma' mara oħra jew ma' raġel ieħor barra miż-żwieġ tiegħek li mhumiex fiż-żwieġ tiegħek, dak adulteru. La toqtolx. Jekk inti tħobb il-Alla u tħobb il-lajrek u l-proxmu, inti ħad toqtol. Kemm minnkom xaħat minnkom qatel. Kollha giddibin. Kemm minnkom tiltu xi darba? Jiena tilt. Kemm il-darba? L-Iskrittura tgħidlek l-ewwel Ġwanni kapitlu 2, jekk inti xi darba batti l-ħuk f'qalbek, int qattil. Kemm minnkom intom adulteru u tattenta x'ħaddik xabba l-marek tolli dik issa? Ismawni. Kollha kemm intkom għamiltu adulteru? Inkluż il-pastor tagħkom. Ġifieri. Għaliex jiena u inti xi darba, anke kamilta darba, xi darba jew ħares lej raġel. Jew ħares lej mara b'mod lastful. Mod ixi ritta jew rittu. Għaw ġud minnkom għalkom problema ta' t-nejlikom, timtu ma' t-nejluma. Għalmenina kelli problema ta' nisa. Għaw minnkom għalkom problema ta' nisa u ta' l-ġil daqqa. Għax jaġbukom id-nej. Isimawni, mem bżon tmur ġossod dama waħda. Jekk jiena rajt mara, mux tara mara tgħid Alla jbirek kemm mara sabiħa u għafem, that's it. Sabiħ kulħadd jaf jgħu sabiħ. Jiena naf li sabiħ, ġifieri. Imma għafem. Imma mbagħad jekk inti tara mara jew raġel u toqgħod tixxenaq fuqhom sesswalment, hemmhekk l-Iskrittura tgħidlek inti għamilt adulteru f'qalbek. U Alla jħares lejk adulteru. Jekk inti kellek xi tgħid ma' aħuk jew oħtok, jista' jkun martek u żewġek, ta? Jista' jkun il-pastor tiegħek, jew il-boss tax-xogħol tiegħek, jew il-tal-faċċata li qudiemek. U inti ħassejt mibeda f'qalbek, kemm minnkom kunu onesti, ġieli ħassejt mibeda xi ħadd u dak il-ħin kellek abtit tirwilu on u bħadd tiġiġa, jew on whatever. Kemm minnkom onesti, jolli dejkom da kollha li onesti, għax ħantikom alter koll issa tal-giddibin kollha kemm minnkom. So, mhux ovvja, imma dak huwa l-bniedem naturali, karnali. Il-bniedem karnali huwa mimli mewt. Ma meta Ġesu jimlik bil-Ispiritu Santu jimlik mimli ħajja. La tkunx rajb, hawnhekk ċertu Kristjan għadhom jikkombattu ma' dil-erja tar-rajb. Ħanidilkom straight forward, minn għandek problema fuq id-deċma u l-offerta, għad għandek problema tar-rejba. Simpli żdej, tiġi xejn li Alla l-ewwel mhux vera. All right, mela isimgħuni. Rejba. X'iktar, u kull proġett ieħor u li mu kollha jinġabru f'kelma waħda. Hopp! Mela daw il-komandamenti daw kull ma semma hawnhekk li ta' biss. By the way, fit-Testament tal-Qadiem kien hemm 614 wieħed. Apparti ġifieri u plus 10 komandamenti, sewwa, u plus il-festi li jridu jkellhom iħarsu. Mela jekk inti samt wieħed jew kissirt wieħed daqsi u kissirthom kollha. Jiena u inti żgur kissirnihom kollha. Imma Alla qallhom ara kemm kienet diffiċli. Għalihom biex iżommu l-liġi. Però ħanilkom xi ħaġa, ngħidilkom xi ħaġa interessanti, Pawlu jgħid li żommhom kollha. Pawlu jgħid Filippin kapitlu 3 jgħid li jiena kon bniedem righteous, super righteous, skont il-liġi.
Ara kemm kellu jagħmel affarijiet. In-naġa u l-moza tittamela mod, titqaxxara mod, titmaħħa mod, titkellima mod. Sewwa? Bis-serjetà, amen. U z-żejt irid ikun mħallat mod. U z-żejt u mamma mia, u l-ftila tkun mod. Liġijiet kollha, Pawlu kien iżommhom kollha. U l-Fariżej kienu jżommu l-liġi kollha. Mbagħad Pawlu li kien professur tal-professuri fuq il-liġi għal meta ntqajt ma' Kristu ndunajt kemm kont jien ħmieġ. Sa Ġesu mhux talli neħħinna il-liġi kollha bil-kmandamenti b'kollox, talli għalinna ħantikom il-kapaċità u l-abilità tħobbu bħalma ħabbejtkom jien. Mhux int ħatamilha, l-imħabba tiegħi fik inti kull ma tagħmel aġixxi fuqha. Għalhekk jiena u inti ma niskuża. Kienet Hagen kien jgħid u ħanejdajn ukoll. L-unika post il-Kristjani jidimbu hija dejjem fl-erja tal-mħabba. Dejjem. Kull ma ta' tiddepenti, dejjem fl-erja tal-mħabba. Anke kija fl-erja tal-flus, xorta fl-erja tal-mħabba. Kemm verament nħobb il-Alla, kemm verament nħobb il-proxmu, kemm verament nħobb il-pajjiżi. Għaliex, għax jiena jekk jiena ngħix ġo pajjiż demokratiku, sewwa jien obbligat inħallas it-taxxa u l-vat. Simple as that. Imma dak nagħmlu llum mhux iktar bħala liġi, għax jiena Kristjan, and I love to obey my father. Nħobb nabdil il-missieri. Amen aħwa. Halleluja. Mela simgħuha. U Ġesu jgħidlek, dan jinġabar kollu f'kelma waħda, ħobb il-proxmu tiegħek. Bħalek innifsek l-imħabba ma tagħmilx deni lill-proxmu, mela l-imħabba, simgħuha, hija l-milja, hija l-perfezzjoni tal-liġi. Liġi waħda biss tagħna jiena u inti il-mulej. L-imħabba tal-Alla. Għalhekk qabel kont tagħmel dnub kont tgħid liema kmandament ksirt. Illum meta tagħmel dnub tgħid dnibt fl-erja tal-imħabba. Dnibt fl-erja tal-imħabba. Jekk l-imħabba hija l-unika wieħed kmandament li Alla tagħna mod ċar. Mela jiena u inti fuq xirdu naħdmu biex nikbru u nimmaturaw. Fuq l-imħabba. Jekk jiena ħanikteb messaġġ fuq Facebook, dan jirrifletti l-imħabba tal-Alla. Ma jfissirx dejjem tgħid iva għammen naqbel miegħek bro, jew ma tgħid xejn. Dik l-aħjar ħaġa ħalli ħadd ma jista' jimmiżinterpretak. Jew inkella titkellem bil-verità, b'rispett u b'imħabba. M'hemm bżonn tajjir, insulti u ħafna aġġettivi, ħmar, baħnan. Kristu kieku hekk jitkellem. Ejlu, skużani brother, hawnhekk ma naqbilx miegħek kemm għandek id-dritt inħobbok xorta waħda fil-mulej. Jonkella għas għandek għalfej tgħidha ma naqbilx miegħek. Tista' tgħid, jiena pereżempju jiena nara hekk, jew jiena nifhem hekk. Ħalli l-kelma ma naqbilx għax il-mument jitxgħod tgħidlek ma naqbilx, ma l-ewwel tqum xi ħaġa ġo fik. Jew ġo fih, jew ġo fihom. Għax jonkella tgħid xejn. It's very difficult to misinterpret silence. Hija diffiċli ħafna biex tinterpreta ħażin is-silenzju. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. U plus li ma tidnibx. Halleluja. L-imħabba, simgħuni, l-imħabba tal-Alla di, l-imħabba tal-Alla lejna u l-imħabba tal-Alla fina. Tinnota jiena u inti Alla jħobbok anke meta ma tħobbux. Innotajtu li lilek Alla ħabbek b'imħabba tal-ġenn anke meta ma ħabbejtux, qabel ma ħabbejtu.
Timħabba, tinota meta inti anka tidneb Alla ma jonqos l-mħabba tiegħek. Meta inti għamilt xi froġa u forsi tbett mill-mulej, mbagħad wara ġejt f'sensik nirringrazzja l-Alla u tinnota li l-imħabba tal-Alla ma nbidlet laqqas xejn lejk, xejn. Din hija l-imħabba li tirbaħ fuq id-dinja. Din hija l-imħabba li d-demonju ma jistax jifhem. Hemm affarijiet li d-demonju ma jistax jifhem, il-fidi u l-imħabba. D-demonju ma jifhimhomx dak il-lingwi. Għax id-demonju jimxi dejjem bil-biża' u l-fidi telep il-biża'. U d-demonju jimxi dejjem bil-odju u l-imħabba dejjem tirbaħ fuq l-odju. Darbettilkom ħanerġa' ngħidha. Ix-xitan tant ma jafx iħobb u m'għandux imħabba li anka lil min iħobbu jobodu. Eżis satanisti. Ix-xitan Satana jabodkom, kontu tafu. Inti tobod kemm tobod il-sidi Ġesu li jista' jsir sidek, obodu kemm trid. M'intix ħadd biddillu qatra minn kif iħobbok stess u jibqa' jħobbok għal dejjem. U mela x-xitan jobod il-min iħobbu. U Alla jħobb lil min jobodu. U jiena u inti irridu nimitaw lilu. Faċli? Le, anzi, fin-natural impossibbli totali, impossibbli. Ma bil-qawwa ta' Kristu fik. Tagħmilha. Isimgħuni ħanejlkom. Hawnhekk naħseb fejn ħafna Kristjani jkollhom daqsxejn ta' sfida jistragiljaw. Imma naħed inħossni fals għax ma nħossix. M'għandek għalfejn tħoss xejn. U taf għaliex tħossok fals għax inti qed tagħti każ il-vuċi tan-natura adamika tiegħek minflok in-natura divina fi Kristu tiegħek. In-natura adamika tiegħek qed twersaq u tajjed tpaxxihomx, tgħidilhom sorry, tmurx tirrikonċilja u ħallihom u mietu għalik mejta, nifhem, mhux l-ewwel darba ħsibthom dawn l-affarijiet, mhux l-ewwel darba. Intom taħsbu li jiena kulħadd iħobbni u jbirikni? Kemm niġi ċċalenġjat regolari, kull ġimgħa. U l-mulej fakkarni li anka lil dik jew lil dak li kien kattiv jew kattiva miegħi irridu nħobbhom. U jekk narhom u jekk nisma' bihom jew irridu norjhom l-imħabba. Għax Kristu x'jagħmel miegħi? Kristu x'jagħmel miegħi? It's not easy. Nħobb ngħid hekk. Christianity is not for sissies. Christians are not sissies. Kristjani vera huma b'saħħithom, speċjalment meta jimmanifestaw dik l-imħabba li Alla poġġa fihom. Hemmhekk biss intrebbieħ. U tħallix il-għadu iwaqqak fil-level tal-karnalità. Issa fattarta. Tlob maħfra l-mulej. U Alla li jħobbok b'imħabba tremenda bla kondizzjoni jirrestawrak. U jerġa' jpoġġik fuq l-istess triq li inti kont qbad. Jekk jiena u inti verament naqbdu din b'revelazzjoni. Jekk fil-Antik Testament Alla qallhom jekk intom iżommu l-kmandamenti tiegħi, l-ebda marda ma tiġi fuqkom. Wow. Żgur tgħidu li ma jiena naf nies li huma tajbin. Nies sewwa u xorta mardu. Number 1, quddiem Alla ħadd mu tajjeb. U quddiem Alla bl-istandards talla ħadd mu qiegħed sewwa. Avolja l-bosta ngħidulhom sewwa qiegħed kif Alla jridek. Fil-verżan skarpelma ma jkunux kif Alla jridhom, mhux vera. Jiena konvintissimu li Alla ma jrid il-ħadd marit. Il-ħadd.
Ma jrid il-ħadd oppressat. Ma jrid il-ħadd imdejjaq. Ġesu ġie biex jiena u inti jkun l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Imma kemm qed timxi fir-revelazzjoni tal-imħabba Alla lejk l-ewwel, mbagħad l-imħabba Alla lejħuk u lej uħtuk. Hallelujah. Thank you, Jesus. Morru fit-tieni Petru malajr. Qed tieħdu pjaċir aħwa? Ijati kelmek il-mulej lejla? Amen. Tgħidli minti number one jien minix l-epitomija tiegħek. Jien minix l-istandard tiegħek. Kristu huwa l-istandard tiegħek. Jiena wkoll qiegħed fi proċess ta' maturità. Inti apostlu, profeta, pastur, għallim, evangelist, jiena u inti kollha qegħdin fi proċess ta' maturità. Imma ma rridx noqgħod nuża l-iskuża, ma jiena il-pastor tiegħi xorta. Inti aħna jew maħniex. Inti mhux li tittimita, tittimita l-Kristu. U Kristu, naf li dan huwa messaġġ li iġelek tkun skomdu waħda nobis, inkluż lili. Ma jew ħanammen il-Bibja, u jiena ddeċidejt li ħanammen il-Bibja, full stop. Full stop. Kull rispett, għas importanti x'inhi l-opinjoni tiegħek. La tgħidli mela jekk fl-Antik Testament. Qed jgħidulhom jekk idhom iżommu l-kmandamenti tiegħi u jimxu miegħi u timxu mal-proġetti tiegħi, l-ebda marda li ġiet fuq l-Eġizzjani ma nħalliha tiġi fuqhom, mela kemm iktar fit-Testament il-ġdid, lillum Alla tani s-sultazzjoni kollha, tani l-qawwa tal-Ispirtu Santi, tani l-awtorità fil-isem ta' Ġesu Kristu u tani l-imħabba sopranaturali ġewwa fija biex jiena nista' ngħix ħajja kompluta u l-għadu ma jmissnix. Mela, illum jiena, abbażi fuq dak li qed nitkellem illum, jiena fejn ma mxejx b'imħabba. Fejn jien ħallejt l-għadu jidħol. Ma marti, ma żewġi, ma olidi, ma missieri, ma ommi, ma l-pastor, ma ħija, ma oħti, ma l-boss fuq ix-xogħol. Fejn? ħanejdilkom 1000% ħatinduna li dnibt kontra l-imħabba. U l-imħabba hija persuna, jisimha Ġesu Kristu. Alla huwa imħabba. L-ewwel Ġwanni 4, vers 8 u vers 11. Alla imħabba. Meta jiena nidneb kontra l-imħabba tal-Alla, meta jiena nidneb kontra l-imħabba agape, qed nidrob kontra Alla. U qed nidneb kontra tiegħi. Qed inweġġel lil nifsi. Ħanilkom ħaġa, dil-ġimgħa ntqajt ma' wieħed raġel vera raġel sew. Raġel jaf iħobb, speċjalment il-familja tiegħu. Però rasu wibsa. Rasu wibsa. Għaliex il-verità jafa, jaf li l-min suppost bis għandek titlob, laf il-min bis suppost dura, tqim u tfaħħa, imma le. Irrid iqim ir-razza u r-radika. Għax hekk mallem, avolja l-Bibja ċarissima, mela inti mux biss tal-li tkun baħrant jek innifsek, tal-li tmur kontra Alla. Naqska minn hobbu l-Alla, le maġ verda, ma tħobbux. Minti Alla ma jridekx tħobbu bl-imħabba tijak, Alla jridek tħobbu bl-imħabba tijaw stess ġafik l-ura. Għaxina u inti maħnix kapaċi vera nħobbu l-Alla. Mux vera. U Alla mux għedjajlek, jek tħossa.
Meta aħna nħarsu lejn l-imħabba eżatta perfetta, kemm il-darba tilkom titħares li Kristu. Imħabba totalment m'għandha x'aqsam xejn mal-jien. X'naħseb jien, x'idilli jien, jew għax hekk dejjem kont mgħallem. Inni ma nagħmilha. Kien wasal iż-żmien. Stop it! Għalix taħseb, isma, ħanilkom. Eżiz aħwa kattolċi, eżiz familja tijaj li jintom naf li tħobbuni, bl-imħabba kif tafu jintom. L-istess bħali jina, kom, ta' imma irrit nħobkom kif Alla ħab lili. Bħalma jien nħobkom kif lilkom kif Alla ħab lili. U jintom fl-obbligu tħobbuni kif Alla ħab lilkom. Bit-tajja pol ħażin li forsi tara fija. Jew jiena nara fik. Anzi, kważi nista' ngħidilkom hekk. L-imħabba ma tarax ħażin. Mhux għax balala ta'. Imma l-imħabba jekk bniedem forsi werzaq. Werzaq mhux għax huwa bil-fors kattiv, werzaq jista' jkun għax għandu ġerħa. U tgħid imma dak miskin taf minn xi xaddaw. Mhux qed tiġġustifika l-werżiqa. Imma tipprova tidħol f'kompassjoni ta' mħabba fiż-żarbun tiegħu tgħid ħanaddira għax dik hija mweġġa dik ġiet abbużata. Dik mhux għax taħt fek ta' dik abbużata, dik abbużata. Aw l-imħabba dejjem taħseb l-aħjar. Mhux għalfejn għajjad, għalfejn ħtaftni. Għax qed jgħajjad jew qed tajjad. I'm hurting. Not because I hate you, I'm hurting. U l-imħabba tiegħek u tiegħi tiftaħ u tgħinu u tgħinha tfiq. U minflok tippunta id-difett. Di mhux eżerċizzju jiġik normali tagħna. Da eżerċizzju li jiena u inti kontrament li tiru kun jsir onx daħħol. Ejla bro, x'jiġri għalek? Jaw. Xi ħadd weġġek? Naf, ma kienx ħaqqek hekk. Id-dispjaċini li jagħmlulek hekk. Ma jibqax jgħajjad. Għax issa ġie mismuh. L-imħabba tagħtu widin. Kemm għandna x'nitalmu? Kemm għandna x'nitalmu aħwa? Jien inkluż, ġifieri xejn qas. Ġesu